Dan il-programm huwa mwassal lilkom minn Revlon. Għadu kif beda jmur l-iskola, fil-li kien tarbija u fil-li tiġa tallem jimxi u anke jitkellem, veru fl-ewwel snin tal-ħajja l-aktar li nitalmu nagħmlu affarijiet. Fl-ewwel sentejn l-umani l-iktar li jikbru u l-iktar li jagħmlu kambjamenti fl-iżvilupp tagħhom. Dan l-iżvilupp jista' jinqasam f'erba' tipi. Hemm il-gross motor fejn l-ewwel it-tarbija tibda żomm rasa, mbagħad tibda tirrombla, tibda toqgħod bil-qiegħda u mbagħad tqum bil-wieqfa. Hemm il-fine motor fejn jibdew jaqbdu l-affarijiet b'idejhom, ovvjament affarijiet li jistgħu jaraw, ħafna drabi il-vista u l-fine motor imorru flimkien. Mbagħad hemm il-lingwa fejn l-ewwel trabi jibdew jisimgħu, jibdew jifhmu, mbagħad jibdew fl-aħħar jitkellmu. Mbagħad hemm affarijiet soċjevoli bħal pereżempju ċabċbu, ixejru, jilagħbu flimkien, jibdew ikunu potty trained ukoll. Dan l-affarijiet isiru kollha tista' tgħid fl-ewwel sena u mbagħad ikomplu fit-tieni sena. Matul dawn l-ewwel sentejn, il-ġenituri jridu jieħdu l-itrabi tagħhom għal viżiti b'mod regolari għand it-tabib. U dan biex ikun assigurat li t-tarbija qed tikber u tiżviluppa kif suppost. Il-check-ups ta' rutina huma importanti ħafna, speċjalment fl-ewwel sena. F'daw il-viżiti, it-tabib dejjem ikejjel jiżen u ikejjel ukoll ir-ras tat-tarbija. Ovvjament nistaqsu ċertu mistoqsijiet biex naraw daqsxejn l-iżvilupp jekk huwiex adekwat għall-età ta' dik it-tarbija. U importanti li l-ġenituri jieħdu t-tfal tagħhom tit-tabib jew tabiba biex jekk ikun hemm xi problema hawnhekk dak li jkun jista' jinvestiga ftit u jsolvi. Insibu ħafna ġenituri li għandhom tendenza li jqabblu tfal tagħhom ma' tfal oħrajn, b'mod partikolari f'dak li għandu x'jaqsam mal-iżvilupp tal-kliem u tal-mixi. Iżda f'dak li għandu x'jaqsam ma' kliem u ma' mixi, meta l-ġenituri għandhom jibdew jinkwetaw u jfittxu parir tat-tabib. Mela hemm ħafna raġunijiet għalfejn it-tfal jiżviluppaw tard. Ħafna drabi din tkun xi ħaġa fil-familja u tintiret, jiġifieri jekk il-ġenituri kienu hekk, kapaċi li t-tfal tagħhom ikunu hekk ukoll. Ovvjament ikun hemm tfal li jkollhom problema veru, ma dawn huma rari. Ħafna drabi pereżempju jekk ikun hemm xi problema fit-tqala, xi problema waqt it-twelid, dawn jistgħu jaffettwaw il-moħħ u ovvjament peress li l-moħħ jikkontrolla kollox l-iżvilupp ikun iktar tard. Però anki jekk dak li jkun jiżviluppa tard, però fl-aħħar mill-aħħar jasal, hemmhekk ma jkunx hemm problema. Matul dawn l-ewwel sentejn, it-tfal jesperimentaw ukoll bl-ikel u mill-ewwel jibdew juru x'joġobhom u x'ma joġobhomx. Kemm importanti li t-tfal jingħataw ikel sustanzjuż f'dawn l-ewwel sentejn? L-importanza tal-ikel sostanzjuż huwa dejjem hemm. Jiġifieri naħseb jien mill-iżgħar tarbija sal-ikbar anzjan l-ikel sostanzjuż għandu jkun hemmhekk dejjem. Però ovvjament meta wieħed qed jiżviluppa huwa iktar importanti illi l-ikel illi nagħtu lit-trabi tagħna jkun sostanzjuż. Ħafna drabi fil-bidu il-trabi għandhom jieħdu ħalib biss u dan fil-fatt fih is-sustanzi kollha illi tarbija għandha bżonn biex tikber u tikber sew. Meta t-trabi jibdew jieklu, l-importanza tal-ħalib tibda tonqos filwaqt li l-importanza tal-ikel solidu tibda tiżdied. Ta' dik l-età ġifieri qegħdin nitkellmu minn 6 xhur il fuq. Il-ħalib ma jibqax sostanzjuż biżżejjed u għandu jkun biss add-on mal-ikel illi jingħata. Tikka aktar dwar saħħtek.
L-appelli dwar kemm hu importanti l-eżerċizzju fiżiku ma jieqfu qatt. Però xorta waħda tbaqa' ħafna nies li għadhom mhumiex jinkludu l-eżerċizzju b'mod regolari fir-rutina tagħhom. Studju li sar f'bosta pajjiżi juri li fost il-ħafna problemi li jaqtaw qalb xi nies milli jagħmlu l-eżerċizzju fiżiku regolari, hemm il-problema li ma jkunux lesti li jħallsu flus biex jinkitbu f'xi ċentru tal-eżerċizzju. Ir-riċerkaturi iżda jqisu dan bħala biss skuża, peress li hemm tipi differenti ta' eżerċizzju li wieħed jista' jagħmel f'kull ħin u mingħajr ma jonfoq flus. Insibu pereżempju l-mixi u l-ġiri bil-mod fit-triq. Hemm ukoll tipi ta' eżerċizzi li jistgħu jsiru fid-dar billi wieħed isegwi filmati fuq siti elettroniċi. Barra minn hekk, wieħed jista' wkoll jingħaqad ma' grupp ta' ħbieb u kultant żmien jipparteċipa f'xi logħba jew inkella f'xi ġirja li jsiru ta' spiss madwar il-pajjiż. Tikka aktar dwar saħħtek għada. Dan il-programm ġie mwassal lilkom minn Revlon.